Jekk inċittadin bil-għal u ma tridx li tiqbalat, għamel bħali insalbanek mur investi f'kandidat. Ix-xurtjat li jiltqajt miegħu qatt ma ninsa dakinhar, hekk kif qorbot l-elezzjoni ġi ħabbat lil-bib tad-dar. Ġi ħabbat lil-bib tad-dar. Ġi ħabbat lil-bib tad-dar. Firkju ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew. Firkju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh. Firkju. U għalih ta' bejt irsisti kemm insellur inżiltu tlajt biex waħħadlu l-posters froni tgħidx kemm ħajti isu krajt. Fuq quddiem meta jitkellem bil-maktur il-fuq nollih, f'kull ritratt li ġabu tiegħu żgur nissibni qiegħed fih. Żgur nissibni qiegħed fih. Żgur nissibni qiegħed fih. Firkju ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew. Firkju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh. Firkju. Biex nistenna xi liċenzja għal check-up ġewwa l-istar, mhux se naħli l-ħin nistenna niġri mmur infittxu d-dar. Għandi dritt li nippretendi li qabiżni l-kjuwiet, għax kont jien fuq quddiem miegħu f'dawk id-dimostrazzjonijiet. Dawk id-dimostrazzjonijiet. Dawk id-dimostrazzjonijiet. Firkju ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew. Firkju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh. Firkju. Ġewwa d-dar l-inkwadri tiegħu bejn is-sandi mixawlin, għax biex xajnek titla' s-sema trid issib qaddis ħanin, għax dil-gżira ċkejkna ċentru tal-Mediterran, mill-qaddisin qatt maħna nieqsa jgħiralina l-Vatikan. Jgħiralina l-Vatikan. Jgħiralina l-Vatikan. Firkju ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew. Firkju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh. Firkju ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew. Firkju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh. Firkju ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew. Firkju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh. Firkju. Love you, wanna